Minkejja l-pandemija, il-persuni f'pajjiżna mċaħda materjalment severament naqsu bi kważi 900 matul is-sena li għaddiet. Ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li filwaqt li fl-2019 in-numru ta' persuni mċaħda b'mod sever f'pajjiżna kien ta' 17,506 dan niżel għal 16,636 is-sena l-oħra. F'termini perċentwali dawn naqsu minn 3.6% fl-2019 għal 3.3% fl-2020. Dan ifisser kif f'sena li globalment rat miljuni ta' persuni jitilfu xogħolhom, f'pajjiżna żdiedu n-nies li raw titjib fil-kwalità ta' ħajjithom. Dawk meqjusa bħala persuni mċaħda materjalment b'mod sever huma l-persuni li ma jaffordjawx minn tal-inqas 4 oġġetti minn fost lista ta' 9 affarijiet. Fost dawn hemm btala ta' ġimgħa l-bot mid-dar, kontijiet jew self mal-banek, ikla bil-laħam tiġiet jew ħut kull jumejn, magna tal-ħasil tal-ħwejjeġ, karozza u mobile. Fattur ieħor li jissema f'din il-lista huwa li familja tkun kapaċi żżomm dara sħuna fix-xitwa. L-istariċ sab li l-aktar nefqiet li ma kinux jaffordjaw il-familji s-sena l-oħra kienu btala ta' ġimgħa l-bot mid-dar u spejjeż mhux mistennija li jaqbżu 740 euro. L-istatistiki hija riżultat ta' stariċ Ewropew dwar idħul il-kundizzjonijiet tal-għajxin, magħruf bħala European Statistics on Income and Living Conditions. Fis-stqarrija l-Ministeru għall-Ġustizzja Soċjali innota li apparti dawn il-persuni mċaħda severament, in-numru ta' nies imċaħda materjalment mill-2013 sas-sena l-oħra naqas b'aktar minn 38,000 persuna, tnaqqis ekwivalenti għal aktar minn 12%. Dan ifisser li fil-waqt li fl-2013 wieħed minn kull 5 persuni f'Malta kien imċaħħad materjalment, illum hawn inqas minn wieħed minn kull 10 li jħossuhom hekk. Bejn l-2008 u l-2013 dawn kienu żdiedu għal 30,000 persuna. B'dawn iċifri riżulta kif fl-ewwel 7 snin tiegħu il-Gvern preżenti neħħa żieda kollha li kien hemm fil-faqar bejn l-2008 u l-2013. Fuq Twitter il-Prim Ministru Roberta Bela nota b'sodisfazzjon kif minkejja l-pandemija dawk imċaħda materjalment severament naqsu bi kważi 900. Innota wkoll kif il-miżuri ta' awsterità fl-2009 kienu waslu għal żieda ta' 3,000 persuna mċaħda severament, kif l-Amministrazzjoni Nazzjonalista kienet naqset id-deficit u żiedet il-kontijiet ta' dawlu l-ilma. Il-Prim Ministru qal li taħt mexxija ta' gvern progressiv isseħħ differenza bil-fatti fil-ħajja tan-nies.